اعتراف لمكين مولاي كلمتك مقدسة فالك وحداني للنقاط للجسم ابنك فين المحبة فين الإله أنت مدين تولي أمين تعيش في Fl-isem tal-Missieru tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, illum id-29 ta' April nagħmlu l-festa ta' Santa Katarina ta' Siena, Verġnej, Duttur tal-Knisja u waħda mill-patruni tal-Ewropa. Katarina Benincasa twieldet fi Siena fl-1347. Sa minn ċkunita għamlet minn kollox biex tingħaqad ma' Alla u saret terzjarja Dominikana. B'ħeġġa kbira għal Alla u l-proxmu ħabirket għal paċi u l-għaqda fil-Knisja. Fi żminijiet diffiċli tħabtet bil-qawwa għal jeddijiet u l-libertà tal-Papa. Flimkien ma' oħrajn li ġabret magħha natata l-ħidma ta' għajnuna għal fqar u l-morda. Ħalliet kitbiet mimlija b'tagħlim kbir spiritwali. Mietet fl-1380. Il-Papa Pawlu VI ħatara Duttur tal-Knisja fl-1970. X'qaddisa kbira, eżis ħuti Santa Katarina li fi żminijiet diffiċli ħafna għall-Knisja fejn il-Papa saħansitra ma kienx għadu jirresiedi jgħix ġewwa Ruma, ma kien jgħix Avignon fin-naħa t'isfel ta' Franza u b'xi mod kien influwenzat mir-Re ta' Franza li dak iż-żmien kien superpower kbira biex ngħidu hekk. Walla nqeda b'din il-mara sempliċi biex li kienet tiktiblu lill-Papa u tħeġġu biex jirritorna lura fis-sede tiegħu u hekk ta' Ruma. Nitolbu bl-interċessjoni ta' din mara qaddisa li ma qatitx qalba quddiem id-diffikultajiet tal-Knisja, ma ħarġitx mill-Knisja x'inrat id-dunubiet u l-iżbalji tagħha, imma propju saret dak id-dawl li l-mulej inqeda bih biex dawwal ħafna nies saħansitra l-Papa nnifsu. Ejjew għalhekk nitolbu eżis ħuti li l-mulej jagħtina l-għajnuna biex inkunu nsara veri, insara li ta' bilħaq hekk nkunu ta' kwiekeb ta' dawl li jirrifletti d-dawl wieħed tax-xemx li hu l-mulej tagħna. Fiskiet nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi nitolbu maħfra lill-mulej għal ħtijiet tagħna. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġejt Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fejk mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. U f'din il-festa ta' Santa Katarina infaħru l-Alla għal ġid kbir l-għamel mal-Knisja kollha permezz ta' dil-qaddisa billi ngħidu glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, naturawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdieni Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina,
għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli, Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-ruħuna Richard Nappa. Nitolbu. U Alla, int ħeġġeġt b'imħabba tas-sema lill-Verġni Santa Katarina ta' Siena fil-kontemplazzjoni tal-passjoni tal-mulej u fis-servizz li tat lill-Knisja tiegħek. Għamel bit-talb tagħha li l-poplu tiegħek miġbur xirka waħda fil-misteru tal-ġisem mistiku jikseb ferħ għal dejjem fid-dera tal-glorja ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżiż, din hi l-aħbar li smajna mingħand Kristu u li qegħdin inxandrulkom li Alla hu dawl u li hemm fih ebda dlam. Jekk ngħidu li aħna msebħin miegħu imma nimxu fid-dlam, inkunu qegħdin nikdbu u ma nagħmlux is-sewwa. Iżda jekk nimxu fid-dawl kif inhu fid-dawl hu stess, aħna nissieħbu flimkien u d-dem ta' Kristu, Ibnu, inaddafna minn kull dnub. Jekk ngħidu li m'għandniex dnub, inqarqu bina nfusna u s-sewwa ma jkunx fina. Jekk nistqarru dnubietna hu fidel u ġust, hekk li jaħfrilna dnubietna u jinaddafna minn kull ħażen. Jekk ngħidu li ma dnibniex, inkunu qegħdin ingidbuh u kelmtu ma tkunx fina. Uliedi, dan qiegħed niktubulkom biex ma tidinbux. Imma jekk xi ħadd jidneb, aħna għandna difensur quddiem il-Missier, Ġesu Kristu il-Ġust. Huwa hu t-tpattija tad-dnubiet tagħna u mhux għal tagħna biss, iżda wkoll għal dawk tad-dinja kollha. Il-kelma tal-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, birek ruħ tiegħi il-mulej, birek ruħ tiegħi il-mulej, kull ma hu ġo fija birek l-isem qaddis tiegħu, birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Birek ruħ tiegħi il-mulej u li jaħfer dnubietek kollha, li jfejja il-mart tiegħek kollu, li jifdil ħajtek mill-ħofra, li jdawrek bit-tjieba u l-ħniena. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Ħanin u ta' qalb tajba l-mulej, idum biex jadab u kollu modrija, mhuwiex dejjem jitlewwem, anqas dejjem jinkorla. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Bħalma missier iħenn għal uliedu, hekk iħenn il-mulej għal min għandu l-biża' tiegħu. Għax hu jaf imxiex aħna maġunin, jiftakar li aħna trab. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Il-ħniena tal-mulej minn dejjem sa dejjem ma dawk li għandhom il-biża' tiegħu u l-ħaq tiegħu ma' wlied uliedhom ma dawk li jħarsu l-patt tiegħu u li jiftakru fil-proċetti tiegħu biex iħarsuhom. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Imbirek missier sit is-sema u l-art tal-li inti dawn il-ħwejjeġ għarraftom lil-minuċ kejken. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek missier sejt is-sema u l-art tal-li inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min waref u lil min jifhem
warraftom lil minu ċkejken. Iva missier, għax hekk koġob l-irrida tiegħek. Kollox kien moti lili minn missieri, u ħadd ma jaraf lill-liben ħlif il-missier. Kif ħadd ma jaraf lill-missier ħlif liben, u dak li liben irrid jarrafulu. Ejja għandi, intom il-koll li tinsabu mħabtejn u imtaqlejn, u jiena nserraħkom, ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni, għax jiena ta' qalb ħelwa u għomli, u intom issibu mistrieħ għal ruħkom, għaliex il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Il-Vanġelu tal-lum eżis ħuti jekk joffrina vera riflessjoni sabiħa ħafna, kemm tagħmlilna ġid kif nżommuha f'qalbna, kemm ħaġa sabiħa, kemm drawwa sabiħa, għad li mhux ta' bil-fors, ma kemm ħaġa sabiħa min jisma' l-quddiesa jew aħjar min jieħu sehem fil-quddiesa kuljum eżis ħuti. Kemm tenna l-kelma tal-Alla hekk biex Alla jsir verament parti minn ħajjitna. Kemm hu iktar faċli knieħdu sehem fl-Ewkaristija ta' kuljum li jekk nieħdu xi sentenza, xi ħaġa li tolqotna mill-qari u li issir parti mill-ġurnata tagħna. Issir bħal dak il-ftit melħ li nitfgħu fl-ikel li jagħti tom mhux hekk lill-ikla kollha biex ngħidu hekk. Hekk ukoll il-kelma tal-Alla titkun bħal dak il-ftit melħ toma tal-Alla fil-ħajja tagħna ġisħuti. Waraw x'qalilna l-Evanġelju sabiħ ħafna tal-lum infaħħrek missier se tissema' l-art. Tal-li inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għaref u lil min jifhem, warrafthom lil min hu ċkejken. Għaliex eżisħuti? Għaliex Alla l-misteri tas-saltna jaħbihom lill-orrief u jarrafhom li ċkejknejn, mhux għax Alla lill-orrief ma jħobbhomx ta'. Imma x'ħafna drabi min hu għaref jippretendi li jifhem kollox u jekk ħaġa ma jifhimiex ma jaċċettajiex. Kif tista' timxi b'dan il-prinċipju ma' Alla eżisħuti? Kif tista' inti tgħid jien irid nifhem l-Alla biex naċċettah? Nagħmlu ħilitna biex nifhmu? U x'hekk għandna l-istudju tat-teoloġija li huwa kollu intelligenza l-istudju fuq il-kelma tal-Alla, fuq u x'hekk dik l-informazzjoni li tagħna l-mulej. Però il-bniedem li jemmen f'Alla qatt ma jista' jippretendi li jifhem kollox. U allura meta jinduna li mhux qed jifhem għandu jbaxxi rasu b'umiltà. Ħafna drabi min hu għaref eżisħuti isiba diffiċli ħafna biex jagħmilha din. Mhux hekk iċkejken. X'inhu dan l-eżempju ta' ċkejknejn? Innu taw ftit kieku taqbad titkellem ma' tifel jew tifla għadhom żgħar u jibdew jgħidulek xi ħaġa u tistaqsihom inti dil ħaġa fejn taf li hu hekk. X'jgħidulek ħafna drabi? Għax hekk qalt lill-mami, jew hekk qal lid-dedi, jew hekk qalet it-teacher, Mani jekk il-mami jew id-dedi jew it-teacher qalu hekk hu jaċċettawha fuq il-kelma tal-mammi tad-dedi jew tat-teacher. Issa n-nisrani li jgħix il-ħajja tal-iben tal-Alla għandu iva juża moħħu u jagħmel ħiltu biex jifhem. Però meta f'ħajtu isib ruħu ma jistax jifhem, mhux ma jaċċettax, jew warrab il-Alla, jew jaħseb li Alla ma jħobbux, imma għandu jbaxxi rasu u jgħid hekk qal Ġesu. Fuq il-kelma ta' Ġesu naċċetta din. U għalhekk imbagħad u x'hekk Ġesu jgħidilna dik l-aħħar sentenza li kemm għandna bżonn niftakruha mod speċjali meta nħossu t-toqol tal-ħajja jew għandi. Intom il-koll li tinsabu mħabtejn u imtaqlejn. U jiena nserraħkom, ħudu fuqkom il-madma tiegħi. Ġesu ma qalinniex jekk tiġu għandi il-madma tit-toqol, il-madma kienet dik jisanjama hekk li jpoġġu fuq id-dar ta' par u ġiela biex jaħartu, dak kien il-madmat. Ġesu ma qalinniex il-madmat jisparixxej x'en tiġu għandi, dik mhix il-fidi tagħna. Alla tagħna mhuwiex magician, imma qalinna ħudu fuqkom, aċċettaw is-salib tagħkom.
u tgħallmu minni kif aċċettajtu jien, għax jien ta' qalb ħelwa u umli, u intom issibu mistrieħ għal ruħkom. Mela n-nisran il-mistrieħ ma jsibux fil-li jippretendi li l-Alla ineħħilu s-salib ta'. Kif tista' inti lill-imsallab titolbu jneħħilek is-salib? Fil-ħajja tagħna mhux min jemmen biss, ta' kull bniedem għandu s-salib, imma n-nisrani jiskopri s-sens tas-salib. U meta jaċċettaħ ħudu fuqkom il-madma tiegħi u tgħallmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u umli, u intom issibu mistrieħ għal ruħkom, u intkom issibu l-paċi ta' qalbkom, issibu s-sens anke, anzi b'mod speċjali permezz tas-salib. Għalhekk eżis ħut illum kemm għandna bżonn inżommu f'qalbna dan il-Vanġelu u x'hekk, dan li qed jgħidilna Ġesu, dawn il-kliem sbieħ għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif, jgħidilna Ġesu. Il-madma tisejjer it-toqol is-salib isir triq ta' mħabba. Ma jistax ikun hemm separazzjoni bejn l-imħabba u s-salib eżis ħut. Ħafna drabi huwa s-salib fil-ħajja li jgħallimna nkunu umli u allura li jgħallimna inħobbu bil-verità. Ejjew illum fuq l-eżempju ta' Santa Katarina li qudiem il-problemi kbar tad-dinja li kienet tgħix fija, tal-Knisja ta' żmienha, ma qetx qalba. Għamlet kuraġġ, għamlet ħilita, fetħet qalba l-grazzja talla u l-Ispiritu talla inqeda bija biex għamel ħwejjeġ kbar. U hekk jagħmel l-Ispiritu talla bina jekk kemm il-darba aħna ma nagħmlulux ostakli, ma nagħmlulux tfixkej. Kieġobkom nqumu bil-wieqfa. Ħuti Jeżies, aħna niċċelebraw illum il-festa ta' Santa Katarina minn Siena, nresqu quddiem Alla l-Missier dawn it-talbiet għalina u għall-popli kollha tal-Ewropa. Ngħidu mulej isma' it-talba tagħna, mulej isma' t-talba tagħna. Sabiex fil-Knisja jiġu milquha b'serenità u ferħ il-valuri tal-intelligenza u s-sensibilità tal-mara, nitolbu mulej isma' t-talba tagħna għan-nisa li jemmnu sabiex bħal Santa Katarina ma jibżgħux jintervjenu fix-xena politika u jagħtu l-kontribut siewi tagħhom. Nitolbu mulej isma' t-talba tagħna għan-nisa impenjati fis-servizz tal-kelma, tal-Ewkaristija u tal-karità sabiex fil-qadi tagħhom juru l-wiċċ tal-Knisja nitolbu mulej isma' t-talba tagħna għalina sabiex fuq l-eżempju ta' Santa Katarina nkunu strumenti ta' għaqda fost ħutna l-bnedmejn. Nitolbu mulej isma' t-talba tagħna. Hekk f'dan il-jum Santa Katarina waħda mill-patruni tal-Ewropa, nitolbu minn qalbna l-paċi fl-Ukrajina, l-paċi fl-Ewropa, għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fil-qalb tal-bnedmejn, dik il-paċi li jista' jagħtiha bis-Salla Ħuti. Nixtieq minn qalbi wkoll hekk niftakru aħna maqudin ma' ħafna ħutna permezz ta' l-internet u permezz ta' mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, niftakar bħal dejjem f'ħafna anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli u anke oħrajn. Nixtieq nitlob għal dawk kollha li għandhom bżonn ta' talba speċjali bħalissa, il-mulej jaf min huma u l-mulej huwa qrib tagħhom. Nitolbu wkoll għal ħafna migranti li jieħdu sehem f'din l-Ewkaristija mill-bogħod. Il-fidi tagħna taqadna u tagħmilna familja waħda. Ejjew għalhekk fi skiet li l-mulej nofrulu t-talba tagħna. U Alla li f'Santa Katarina ta' Siena tajt li l-Knisja tiegħek kotra ta' fuq dusija, isma' dawn it-talbit tagħna u għatina li bħala aħna wkoll nikbru fil-għarf tal-ħwejjeġ tas-sema u fl-imħabba ta' bejnietna bi Kristu Siedna.
Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru dan l-ilma u l-bit ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek, frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, qumli u niedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej il-vittma tas-salvazzjoni li aħna sejrin noffrulek fit-tifkira ta' Santa Katarina ta' Siena biex fuq it-tagħlim u t-twissijiet ta' din il-Verġni Qaddisa inroddulek ħajr Alla veru b'ħeġġa dejjem akbar bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisejn li kkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna tas-smewiet, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb, għax bija interġa' ssejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bijhom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art, mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom wal bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubijiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku
mal-isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ruħuna Richard Nappa. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza, Malla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli Santa Katarina ta' Siena, patruna tal-Ewropa u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrejt, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li laqti sema u Alla kbir mulej dal-għaloni sultan
imbirek l'isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li bdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis, qawwi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek l'isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobbna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjiba, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek l'isem qaddis tiegħek. Alleluja, Illum il-ġimgħa ninsabu ma fi żmien il-Għid, ejjew insellmu lis-salib ta' Ġesu, salib glorjuż, għax Ġesu ma baqax fuq is-salib, ma qam minn fuq is-salib. Fir-Randan konna nsellmulu naduraw ko Ġesu imberku għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Llum ħanżidu kelma. Għax b'salibek il-mewt u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Ngħidu flimkien għal 3 darbiet. Naduraw ko Ġesu imberkuk għax b'salibek il-mewt u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Naduraw ko Ġesu imberkuk għax b'salibek il-mewt u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Naduraw ko Ġesu imberkuk għax b'salibek il-mewt u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Nitolbu. Dan l-ikel qaddis mulej li ħadna mill-mejda tas-sema kien ukoll iżomm ħajja fuq l-art lill-Verġni Santa Katarina ta' Siena. Għamel li bis-saħħa tiegħu aħna niksbu l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. Nixtieqilkom il-ġurnata tajba. Maria jifraħu tezma, alleluja, għax dak li inti sale